Mela jina tajta ninselmilkom billi ngħidilkom is-sajf it-tajjeb. Fis-sajf iżul ġranet jitlu ħeġġol ieħor sewwa. U nilqakom għal dan id-dibattitu ta' PM News. Jiena naħseb kulħadd jaf li jiena salvu għallija nimmaġina. U ma nafx għalli ma raġuni għalu li biex nuħosib nimmodera din id-diskurzata. Issa-lija biex nuqgħod kwiet ma niftax għal. Għax aħna kollha nħobbu l-klib. Tajta li nagħmel għal dnubidi. Mela, id-diskussjoni llum se tkun fuq li nisa li kunu vittma ta' stupru ma jinqabdux tqażew qed ngħid. In ġenerali, iva. In ġenerali. Mela dan dik kienet affermazzjoni li għamilha Dr. Karl Soler li għad fuq l-naħar jgħid. U qajmet daqsxejn ta' diskussjoni mhux ħażin insomma. Min kien irribattih iddeċida li ma jidħolx għaliha din id-diskussjoni. Ekku. Ma nistax nifhem għaliex għax kieku jgħidu xi ħaġa u nirribattiha kolli ġen biex imma ifhimni. Dik hija l-ħajja llum. Qed taraw kif tlaqt jien diġà, qed taraw. Irridu nimmoderaw lilek sal. Ħarridu nimmoderaw lilek. Kwit. Issa, però daħal għal dil-biċċa xogħol is-sur Doktor, ġew żewġ doctors, Dr. Charles Kassar, li huwa avukat, ieħor huwa tabib, li għataħħa li jidħol għalija hu din il-diskursata. Jiena la diskursata beħli għax jiena kombinazzjoni insertajt nafhom it-tnejn ġifieri tiegħi. Ġifieri naħseb se tkun diskursata beħbi, però diskursata naħseb li għandha tħalli ċerta frott, nimmaġinaj. Mela, biex ma naħlix aktar ħin, jiena naħseb l-aħjar ħaġa li kull wieħed minnkom ikollu pereżempju se ngħidu 4 minuti, 4 minuti, inti se tgħid l-argument tiegħek, u mbagħad Dr. Soler jirribatti, u mbagħad inkomplu minn hemm naraw xi jiġri. Titnagħtu ftit kontest jew le? Nista' nagħti ħin il-kontest ukoll ġifieri. Tajjeb ħafna. Ara, għandna dan nsejħulu dibattitu, però jiena nippreferi nsejħlu dialogu. U fil-fatt biex ikun jaf tafu ġibt rigal żgħir għal kulħadd barra ġibtilkom fiex kull inbit kull wieħed jiena l-informanti tiegħi waslu li Dr. Soler fiex kull inbit aħmar jieħu pjaċir bej. Jekk waslet li informazzjoni ħażina għarrafni Dr. Soler, jiena due diligence għal professjoni tiegħi, jiġifieri l-informanti tiegħi waslu li Dr. Soler jieħdu pjaċir bej fiex kull inbit aħmar u biex ngħid kollox assumejt li Salvo Mario hawnhekk il-producer mhumiex differenti. Jiġifieri jekk matul il-konverzazzjoni sejrin kultant ma qablux anke b'mod intensiv, nittama li huwa mifhum u konvint minn kif konna din nitkellma qabel li huwa mifhum li kollox huwa in buona fede u biex nifmu aħjar lil xulxin. Allora nixtieq nibda billi nivverifika dak li skont jiena kien il-sekwenza tal-fatti ta' dak li seħ. Mela. Fit-28 ta' Ġunju ħareġ artiklu fuq it-Times of Malta. U dal-artiklu fuq it-Times of Malta kellu it-titolu ta' Abortion Bill approved unanimously by Parliament. U dak kien jitratta jiġifieri l-aħħar abbozzi li kien hemm ta' liġi l-ġdida tal-abort wara l-ħafna dibattitu illi kien hemm dwar. U hemmhekk kien hemm biex nagħtu l-kuntest kumment ta' ċerta nistgħu nsommuhx. Il-kumment kien pubbliku. Nippreferi ma nsemmux. Ma nsemmux, kien hemm kumment, però naħseb li tajjeb illi ngħidu x'kien il-kumment. Yes, good. Mingħajr ma nsemmu l-ismiet, għalkemm kien pubbliku jiġifieri. Però mhux qiegħed mhux qiegħed hawnhekk biex jispjegaru allura inċedu ilu. Mela, it-tali, jew talija, qalu dal-kliem. Basically, nothing changed. Just stricter words with less ambiguity. A woman needs to be at risk of dying in order to be able to ask for abortion. If a woman can have health issues by continuing the pregnancy, tough luck. We prefer the life of the fetus than yours. Rape victims, tough luck. Your life is not important. U dakka kien il-komment. Kien hemm reazzjonijiet oħrajn fir-rigward ta' dal-komment u fosthom kien hemm reazzjoni li hija s-suġġett tal-lum ta' Jean-Carl. U reazzjoni kienet din. Qed nidmaġinak typing furiously, Jean-Carl, bid-duħħan ħireġ minn idejk. Assolutament. Exactly, nothing changed. Rape victims don't get pregnant. Sorry, facts are facts, and health issues are treated as appropriate, not by murdering children. Democracy sucks, doesn't it, if you want to kill kids? Most people are decent and won't stand for it. Too bad for the bloodthirsty abortionists.
who want to let rip with metal pliers and suction tubes. A barbaric practice akin to removing a cancer. No, that is a hill who will die. Ekku. Issa, dak huma l-fatti konstatabbli, Bat kont korraġejt fuq il-rape doesn't get pregnant, un bat kont editjajta biex nkun iktar preċis. Ekku, fil-fatt trid wara zitt edit li zittej based on CDC statistics such is extremely unlikely. Jiena nixtieq nibda x'inha qed hawnhekk biex nifhem. Ħan irribattita u għajmin għandna sija ċans insibu ċans biex ma naqblux. Imma jien nixtieq nibda billi nsaqsi mistoqsija. Inti, Dr. Soler, tabib espert fil-qasam tiegħek? Li kieku kellek kun imsejjaħ biex tagħti xhieda esperta qudiem qorti. Ekku. U għandek xenarju fej mara li allegatament inqabdet ila wara stupru. Inti tirrispondi hekk. Rape victims don't get pregnant. Sorry, facts are facts. Nirrispondi? Grazzi ħafna. Mela, bażikament jien nibdew bil-kuntest. Il-kuntest ovvjament xi ħadd kien hemm dibattitu pjuttost jaħraq u dina kienet ġiet instigata minn minoranza ta' nies li huma favur l-abort sal-aħħar minuta tal-ħlas għax qatt ma qalu li mhuwiex hekk il-każ. U daw kridu li tidħol liġi abbażi ta' dak li ġara għas-Sinjura Amerikana, u nista' nsemmiha bil-kunjom hawnhekk, li dina allegaw xi nies li kienet f'periklu ta' mewt però t-tobba li qed jieħdu ħsiebha xedu fil-qorti li ma kienitx. Qalu li dina kienet se tmut li kieku ma daħalx l-abortaw Malta biex jiġġustifikaw li jidħol l-abort Malta. Issa x'ġara? Ġara li sostanzjalment għall-ewwel il-gvern irrisponda għal din ir-rikjesta. Il-Prim Ministru li kien qal fil-passat li kien kontra l-abort u se jiġġieled kontriha, minflok beda jsemmi li ma rikellmuh xi 10 nisa li daw bażikament kienu ġew f'pożizzjoni fejn daw għamlu xi forma ta' intervent, ħadu xi pilloli biex huma jitilfu tarbija. U dan għal xi ħass li dawn kellhom jingħataw konsiderazzjoni. U daħlet din liġi li kienet tant aperta li kull persuna li għandha problema ta' saħħa waqt titqala, kull min jagħmel abort f'dak il-każ ma jkunx punibbli bil-liġi. Ovvjament Dr. Kassar huwa avukatu jista' jikkonferma jew jirrifjuta dak li qed ngħid. Kien hemm kbira, ħarġu ħafna nies fit-toroq, jien kont wieħed minnhom, kien hemm xi bejn 20 u 25,000 li kienu pparteċipaw fl-ikbar protesta nazzjonali li ma kienx politika, naħseb fl-istorja reċenti, jekk mhux fl-istorja anke antika. Salvi jkorreġini jekk jiena żbaljat. U bażikament li ġara il-liġi nbidlet kompletament. U llum hija restrizzjoni fuq x'difiża tista' tagħmel inti meta tagħmel mhux vera li din hija liġi tal-abort u min qed isemmiha hekk anke Times mhix liġi tal-abort għax hija liġi tkellimna għal siegħa jew iżjed. Jiena u Dr. Edric Fegallo li tkellimna fuq li hija restrizzjoni fuq restrizzjoni fuq restrizzjoni x'difiża tista' toffri inti jekk inti għamilt intervent waqt titqala biex b'neċessità u dija diretta biex inti titratta komplikazzjoni waqt itqala jew komplikazzjoni ta' tqala ir-riżulta għal mewt tat-tarbija u ħsara l-tarbija f'dak il-każ hemm limitazzjoni x'difiża tista' ġġib. Mela mhix liġi tal-abort. Però din il-persuna li kitbet hekk mingħajr ma ngħidu min hi, attakkat kull min kien favur il-ħajja, kull min kien qed jiġġieled il-maġġoranza kbira tal-Maltin. Bħala li dana aħna kollettivament u wkoll singolarjament konna qed ma nagħtux każ il-ħajja. Ma nagħtux każ il-ħajja tal-persuna tqila u speċifikament il-persuna stuprata. U reazzjoni kienet ħarxa, minix qed nirtira, minix qed napologizza, però mhux stil tiegħi li nkun personali jew nattakka sakemm persuna ma tattakkanix. Dak il-każ inħoss li huwa appropriat u għalhekk jiena mbagħad anke mill Facebook post biex nispjega x'għamilt biex hekk min ħabib tiegħi eċetera jista' jiġġudikani. Hija ċara li dak li qed jingħad li fl-istupru li huwa ovvjament hija xi ħaġa terribbli għall-persuna. Iċ-ċans qed inqabad ilha skont il-letteratura medika xi 5%. Ġifieri l-istupru diġà mhux xi ħaġa komuni,
globalment qed nitkellmu fuq rata ta' jbeħdu ieħor 14 kull 100,000 mara fis-sena. U Malta mhijiex lejdi top, dan qed ngħidu more or less the average. U 5% ta' dawn jistgħu jinqabdu pregnant skont l-letteratura medika. Nitkellmu 7 każijiet kull miljun mara fis-sena. 7 in a million. Jiena l-ewwel darba li ktibt fuq Facebook klibt 3 kull 100,000. Dika kien matematikament inkorrett. Xi kultant nagħmel daw il-post fissa tgħidha filgħodu u l-moħħ ma jkunx fl-aħjar tiegħu. Mela 7 kull miljun jew 5% ta' l-0.014% li jirrappreżenta il-13.9 kull 100,000. Issa, ovvjament, jekk inti toħodha oġġettivament bħala statement, jekk jiena se nagħti risposta, jiena se qiegħed il-qorti. Jiena se ngħid żgur li jiġri li inti wara stupru tinqabad pregnant. U l-persuna f'dan il-każ fallegat stupru u hemm il-problema li inti tagħmel abort għall-istupru. Għax inti sakemm tinqata' l-kawża ma tkunx provata l-istupru. U allura it-tarbija li fuq jsir l-abort. Għax dal-kas ikun abort, dal-kas miex trattament għal xi kundizzjoni medika, immija til ta' tarbija fil-ġuf, għax it-tarbija riżultat minn stupru. Mela f'dan il-kas ta' til ta' dit-tarbija fil-ġuf, inti l-intervent huwa intenzjonat għalhekk, huwa legali illum, ċara. Però f'dan il-kas it-tqala hija konfermata x'ovvjament hemm it-test mediku. Però l-stupru għadu subġudice. Jiġifieri sakemm il-kawża ma tinqatax, li issa l-avukat jinformana kemm jista' jdum, inti qiegħed f'sitwazzjoni fejn għandek allegazzjoni ta' stupru. Tarbija awtomatikament qed tiġi ikkonsidrata bħala ħatja u ħadd inqatel, però l-persuna qed stupru se jgħaddi minn proċess ġudizzjarju. L-alternattiva u hawnhekk rid nikkjarifika, jiena qed nitkellem bloodthirsty abortionist, mhux qed ngħid li kull min huwa pro-choice huwa bloodthirsty, però rid nikkjarifika u mbagħad spjegajt anke fil-Facebook post. Li inti taċċetta u dak kien il-liġi kif l-ewwel kien propost u kien diffis li kien anzi rridu nagħmlu iżjed, jiġifieri minn fil-moviment pro-choice kun mhux tal-li kuntenti rridu jagħmlu iżjed. Meta inti l-abort tagħmlu kwalunkwe termini ta' tqala, jiġifieri hemm differenza bejn tuħu l-morning after pill 24 siegħa wara dak li jkun ġara l-istupru. Jew nkella interazzjoni sessuali li forsi l-persuna ma tixtieqx tqala. U inti mbagħad tistenna proċess ġudizzjarju li tasal 4-5 xhur, it-tarbija tkun informata, tista' titwieled. All right? U l-mara tagħżel minflok tagħmel abort. F'dak il-każ biex ma jkunx hemm ħsara lill-mara, il-proċess, u difatti nimmaġina li dan li sar fil-każ tal-Amerikana, però minix ċerta li ma stax ngħid preċiżjoni. Li t-tarbija ħafna drabi tinqatel b'soluzzjoni ta' ilma bil-melħ, jew nkella b'soluzzjoni oħra, però soluzzjoni ta' ilma bil-melħ kollha inqas effetti fuq il-mara, u mbagħad biex ma jkunx hemm iju toħroġ it-tarbija minn ġewwa l-ġuf, niskuża ruħi li se nkun grafiku però dawn huma fatti. Li jintużaw tinalja u mhux se nidħol fid-dettall għax anke ngħida wkoll niddejjaq. Hemm il-proċess li jkunu ċerti li qatluha, morra jaf ġurras, u mbagħad titneħħa biċċa biċċa. U differenti diversi tobba aborzzjonisti bidlu l-pożizzjoni tagħhom minħabba li jaraw dal-affarijiet f'kull jum, it became a tear on their soul li ma fretħux iżjed. Huwa progress barbariku. Bħalma titneħħa tumur, bħalma titneħħa marda rrieda. Dik kienet il-punt. Kont irrabjat għandek raġun. L-assessment psikoloġiku tiegħek kien korrett. Però ovvjament iddefendi s-sentenza, mela bħala fil-assolut iva tiġri. Assolutament. Hemmhekk m'għandniex fejn nitfixklu. Però on the other hand, inti tiġi f'sitwazzjoni fej inti qed tiġġustifika xi ħaġa f'mod ġenerali meta daħlet l-Irlanda l-abort minħabba każ wieħed ta' mara li mietet għax ma kkorawiex malar biżżejjed wara infezzjoni fit-tqala. Daħlet l-abort u nqatlu 20,000 tarbija. Ġew anke parlamentari Irlandiżi jitkellmu waqt il-dimostrazzjoni kontra l-abort. U bażikament inti qed għall-eċċezzjoni 7 fil-miljun, inti qed tiddaħħal xi ħaġa għal kulħadd li tispiċċa. Kull persuna li tkun tixtieq titteħles mit-tarbija tgħidlek li jiena ġejt stuprata. Jew hija l-iktar mod faċli biex tgħid li inti għandek raġuni li inti toqtol it-tarbija fil-ġuf. U għalhekk ġib dak l-argument. Ġifieri fl-ispeċifiku il-fact check li samlu wkoll Times of Malta huwa korrett li inti tiġri żgur li tiġri. Anke li toħroġ timxi
u tintlaqat b'sajjetta tiġri. Anke li inti bdot ikkaħħal l-ajruplan mal-muntanja intenzjonalment, tiġri. Però aħna ngħidu l-ajruplani safe, aħna ngħidu isma' ma tiġrix li inti tintlaqat direttament minn sajjetta, għalkemm il-world record 14 darba. Rural America, persuna li tħossib l-annimali fil-foresta. Ġifieri ir-raġun iva, fl-assolut iva, però l-argument huwa eċċezzjoni. U inti li l-eċċezzjoni tiġġustifika ir-regola u tikkonferma r-regola. U mingħajr l-eċċezzjoni ma jistax ikun hemm regola minn eċċezzjoni. Il-punt għamiltu. Jiena il-punt għamiltu ġifieri għasta jkun iktar ċar minn hekk u kien hemm qbilt miegħu kien hemm qbil, però issa naħseb li irid nisma' x'għandu x'jgħid in-naħa l-oħra fuq dan il-suġġett speċifiku ġifieri. Dr. Soler, aħna llum l-udjenza tagħna wednihom dibattitu dwar tema. Il-tema kien rape victims don't get pregnant. Għadna laqas għadna dispjaċini ngħid l-ewwel skambju illi t-tema mhux qiegħed diġà jinbidel. Il-tema issa huwa l-abort u f'liema ċirkostanzi għandna naqblu u ma naqblux miegħu. Issa biex inkun ċar, Dr. Soler, li kieku dak kien it-tema tal-lum, ma kienx ikolli interess kbir li nipparteċipa fid-diskussjoni jiena. Għaliex jiena bejn daw iż-żewġ kampi m'għandix pożizzjoni b'saħħitha. Ġifieri hemm kamp illi huwa jemmen li liġi Malti qed tinbidel b'mod aggressiv jew b'mod radikali, ħalli ma nagħmlux kelma negattiva, u hemm kamp li liġi kif kienet kien grosso modo kuntent biha u forsi llum il-ġurnata huwa kuntent bil-pożizzjoni preżenti li naqbel miegħek xi ftit huwa tirriafferma dak illi kienu l-prassijiet li żviluppaw stant nuqqasijiet ta' kif kienet miktuba l-liġi dak iż-żmien. Fejn naħseb illi l-udjenza tagħna jistoqilhom illi aħna wednihom dibattitu dwar rape victims don't get pregnant. Illi dan din diskors nanalizzawh u nismgħu. Jekk jiena nistiedel in-nies għal steak night, nistenna li jtuni steak, mhux salad. Jekk jiġi daqsxejn salad, jekk xi ħin ituni salad nieħu pjaċir, ma l-steak irridu. Naqblu. Sewa, l-steak irridu. U ħankun onest, ma nħoss li tajtni risposta iva u le. Għamilt ħafna punti li ħankun ċar, naqbel ma ħafna minnhom. Imma xorta m'iniex ċar jekk inti qiegħed quddiem dik il-qorti u l-qorti qiegħda tgħidlek bħala espert. Huwa l-każ jew le li mara tista' jew ma tistax tinqabad wara stupru. Inti tirrispondi, rape victims don't get pregnant, sorry, facts are facts. Imma risposta iva Ir-risposta jew le, hija Dr. Soler. ir-risposta hija ċara li tiġri. U dina għatta jiena, defatti fil-korrezzjoni li għamilt, fil-editing li għamilt, fil-Facebook post li għamilt, spiegajt fil-dettal li dina tiġri. Dr. Soler, imma jekk inti ħansaqsik domanda mod ieħor. ċirkostanza oħra d-darba. Inti tabib tal-familja, għandek reputazzjoni tajba, u tidħol mara bikma fl-uffiċċju tiegħek u tiftaħ qalba miegħek u tgħidlek jiena ġej stuprata u nibża li jinqabad tqila. Inti tirrispondiha, rape victims don't get pregnant, sorry, facts are facts. Mela, hu paċenzja. This is an unfair question. Nkunu rispettaw il-xulxin. Jiena dik ir-risposta ma kienx risposta l-pazjenta li ġiet għandi problema u ġew ħanidħol f'dettall f'di fil-każ. Jiena ġiet persuna għandi 14-il sena, ara kemm kienet komplikata l-affari. U din il-persuna ġiet għandi għal xi raġuni oħra, ġiet l-għada u dina marret kienet studenta tal-Ingliż u dina ħadet xarba alkohol. Ma ngħidlekx ġara dak li jista' jiġri f'dak il-każ u ġiet għandi għal li qed nibża li nkun pregnant. Mela, ħanajdlek x'ġara f'dak il-każ u x'għamilt. Mela, ovvjament ir-riskju huwa żgħir. Bħalma ġa spjegajt, ir-riskju mhux zero, però r-riskju huwa żgħir. Però jiena naf li hemm żewġ pożizzjonijiet etiċi kontrastanti. Il-pożizzjoni tiegħi bħala tabib li jiena qed nagħti l-aħjar parir lill-persuna. Il-liġi Maltija, l-etika tiegħi u d-direzzjoni tal-Konsil Mediku li ma timparteċipawx jew nkella ma nġibux abort u il-pożizzjoni tagħha bħala persuna minorenni li ma tistax tieħu l-parir tal-ġenituri tagħha għaliex hi qiegħda f'sitwazzjoni ta' diffikultà li mhux se ċempel il-mamma tgħidilha x'għamlet u naf li fil-pajjiż tagħha
hemm il-morning after pill. X'għamilt jien? F'dak il-każ jiena ma nistax nipparteċipa la f'abort laqqas xi forma ta' intenzjoni li tista' tkun abortiva. Għatela mela ħanajdlek għattela hemm il-morning after pill li huwa iwaqqaf l-ovulazzjoni mela jnaqqas ir-riskju ta' tqala. Hemm ukoll morning after pill li jaħdem iktar fit-tul u iktar effettiv għax hu jikkaġuna l-abort. Imma li jista' jkun abortiv u Jista' jkun abortiv. Jiena dak ovvjament għadni ma naqbilx miegħu, però il-fatt li you delay ovulation, f'dal każ li jien naf li it's unlikely, mela jien għadni ngħid il-persuna l-oħra rispondejtu sma, qed tuża każ eċċezzjonali. Jiġifieri tiġri imma it's vanishingly rare on a population basis, però tiġri riskju. Mela din il-persuna tela ċempel it-tabib tiegħek l-Iżvezja, it-tabib tiegħek l-Iżvezja se jtik Parix pillola għandek tieħu tmur tixtri dik il-pillola mill-ispiżerija, dik il-pillola toħodha biex tnaqqas dan ir-riskju. Li jiena ibbilanċajt hemmhekk il-pożizzjoni tiegħi bħala tabib darbtej rajta dil-persuna. Naħseb qażamejtilha flus għax jiena mhux xi wieħed li nfittex flus tal-affarijiet. Anyway, li jiena pożizzjoni etika tiegħi, il-pożizzjoni legali tiegħi li nimxi mal-liġi dejjem anke waqt il-Covid anke ma qbilx ma' ċertu miżuri mxejt magħhom, u għandek il-pożizzjoni l-oħra li hija dil-persuna kif kienet ġo pajjiża, it-tabib kien jittratta mod ieħor bil-komplikazzjoni li hija minorenni u jiena kemm irid isnin tiegħi parir ta' missieri minix missiera u minix il-gwardjan tagħha. Tista' tikkummenta fuqha. Ġifieri ir-risposta tiegħi hija fil-qorti sa ngħid ovvjament li ġrat f'dan il-każ jekk hija tqila u jekk kienet stuprata, ġifieri tqala hija approvata ġatlek, tqala hija approvata l-istupru għadu subġudice, imma dina tiġi eċċezzjonalment, però r-riskju hemm qiegħed, dejjem qiegħed, però issa biex nispeċifika x'inti għad li ngħid fil-qorti, sa ngħid waqt l-istupru inti għandek diversi fatturi li jaħdmu kontra li tinqabad pregnant. Waħda minnhom hija l-vaginismus, speċjalment min ikun. Kont se nagħmel mistoqsija jien għax tabib ikun jaf għaliex. Nispjega. Ir-raġuni li it's so unlikely. It is. Mekkaniżmu suppost. U ngħidhomlok. Mela. Ma naħsibx hemm. L-ewwel waħda hija l-vaginismus li hija l-kontrazzjoni tal-vaġina. Met inti ikollok l-ewwel esperjenza sessuali li tiġri ħafna anke wara l-persuna tiżżewweġ. U il-fatt li inti qiegħda taħt stress u biża, ovvjament, u allura jkollok contraction tal-vaġina, l-penetrazzjoni ma tistax issir kompleta, waħda. Xorta tista' tinqabad imma riskju jonqos. It-tieni hija l-att sesswali issa nidħol f'dettall żejjed li nkunu naqbdu fuq il-pornografiku. PG-18 il-programm mhux vera, Mario. Mela, ovvjament. Mawx mara għax forse tispjega. Naħseb li tajjeb li nirremarkaw li probabbli kien ikun tajjeb kieku kien hawn mara hawnhekk jekkaw in-nisa din isegwu dal-programm, jiġifieri naħseb li tajjeb li mela l-att sesswali normali. Kompli doktor, interessanti il-punt. Normali, inti ovvjament ma mmorrux l-ewwel għall-laħam, l-ewwel nibdew preparamenti bl-ewwel platt. U f'dak il-proċess ta' bews, ta' nieqda, il-foreplay, mela mhux il-klibbist. U allura jkun hemm il-lubrikazzjoni ġewwa l-vaġina li tiffaċilita l-penetrazzjoni wkoll tiffaċilita l-moviment tal-isperma fil-vaġina. Meta jkun hemm in-nixfa dina ħafna iktar diffiċli. U wkoll jekk il-persuna ma tkunx ovulat u ma ninsewx li l-isperma tgħix biss 24 siegħa. Jiġifieri jekk ġa ovulat tkun ovulat xi jumejn qabel għax l-ovum jgħix xi jumejn 3 ijiem. 48 to 72 hours. F'dak il-każ ma taffettwax. Però fil-50-50 li għadha ma ovulax, l-istress ta' din l-esperjenza kera min ġie abbużat, jiena ma ġejtx abbużat dan il-mod, imma kont f'pożizzjoni fejn bżajt jien għal saħħti ta' persuna. Aħseb u wara tmur oltra dal-estrem, ġifieri nikkompati kompletament, però ikun inqas iċ-ċans ta' ovulazzjoni. Fil-fact check ta' Times of Malta nista' nirreferi għaliha, il-ġurnalist wasal għall-konklużjoni li m'hemmx differenza bejn is-sess normali u s-sess tal-istupru ma stax naqbel miegħu. Difatti CDC jirrapportaw li meta jkun rape f'każ ta' nies intimi, ġifieri jkunu ġo relazzjoni regolari jew spiċċaw relazzjoni reċentement jew jafu il-persuna,
iċ-ċans ta' pregnancy ħafna ola. Ġifieri jien qed nitkellem on stranger rape, fuq hekk qed nitkellem. Stranger rape we're talking 5%. U dik kienet tkun ir-risposta tiegħi lill-qorti. Mela fl-opinjoni tiegħi ħafna inqas ċans. Għal diversi raġuni, anke l-istupru mhux att sessuali, l-istupru huwa ta' violenza u ta' dominanza fuq il-persuna l-oħra. U hawnhekk indaħħal anke l-istupru raġel fuq raġel, jew mara fuq mara x'tista' tiġi wkoll. Li huwa Dottor Solik, nista' nintervjeni bil-permess tal-moderatur dejjem, sewa. Għalhekk nuhu biex il-bidjalogu, għax bidjalogu nitkellmu. Meta nisma' lil Dr. Jean-Carl Soler hawnhekk qudiemi jgħid dal-kliem, nisma' persuna. Meta nħares online, nara lil Dr. Jekyll and Mr. Hyde, li fidi li Dr. Jekyll kien dak li kien iżjed. Isma' ħalli naqrajlu wkoll. Ħaġa tal-għaġeb kif għal-Facebook per eżempju, jibler kompletament in-nies, jiena tax kemm nies jgħajru fuq il-Facebook u mbagħad intaqa' magħhom, dak. Jgħajruk fuq Facebook lilek. Jiena regola tiegħi jekk ngħajrek fuq Facebook, għax gustus. Jekk ngħajrek fuq social media, ħanajrek fuq ċek ukoll. Jekk ma ngħajrek fuq social media somehow jinbidlu. Id-diskors kien ikun mod ieħor kompletament kieku ġew il-persuni li nafx mhux aġġettivi mużawx għax imbagħad inkun mar inti le ma minn ċek, jiġifieri dik ukoll huwa. Trid tinsaqsik imma. Forsi mistoqsija retorika. Yes, go ahead. Jekk there are no stupid questions. Jekk inti għandek daw ħsibijiet mux jekk, huma. Li huma nuance, permetti li Dr. Soler jogħġbu. Mela għala ktibtu dak il-kliem. Ktib dak il-kliem. U hawnhekk jiena li l-avukat, jiena sejjer noffri d-dijanjosi jien darba. Okay. Jiena naħseb illi inti kont maħkum mis-sindromu ta' wara l-keyboard. U naħseb illi meta inti ktibt ħanejt jekk jogħġbok, dak li naħseb. Jiena naħseb illi ħafna minn dak id-diskors li qed jekk tfittex fil-font tiegħek inti jew mhux vera temmnu jew kella ma temmnux biżejjed li dak li jkun faċċa f'faċċa tgħidulu. Jien naħseb illi inti bdejt tinsa dak il-ħin u biex inkun għandna kollox dak li inti kont qiegħed f'disgwit mhux biss mal-naħa li kienu iktar liberali u kontra dil-liġi, ma anke kontra dawk illi bdew jgħidu din-liġi hija mhux restrittiva biżejjed. Inti kont qiegħed firing in all directions. Hemm il-kummenti, jiena rifriskajt il-memorja tiegħi dwarhom iċċekkja l-kummenti tiegħek stess u ħadd irrealizza li dak li qed ngħid huwa 100% minnu. Jien naħseb inti dak il-ħin kont maħkum bis-sindromu ta' wara l-keyboard, kont keyboard warrior u li ċerta diskors li għamilt in the cold light of day jekk nanalizzawh ma naħsibx li terġa' tagħmlu. Fuq not oħra nisfida, ċerti kummenti li qed tagħmel dwar il-perċentwali. Qegħdin nitkellmu dwar il-probabilitajiet. Il-probabilitajiet huma żgħar fis-sens illi l-istupru jirriżulta fitqala f'minoranza tal-każijiet. Fuq dik naqblu. Però jidher li minn hemmhekk tislet konklużjoni li allura għal diskussjonijiet dwar policy, u jien m'għandix opinjoni b'saħħitha dwar il-policy f'dal-każ, imma l-diskussjonijiet dwar policy dawn mhumiex importanti. Imma jiddispjaċini ngħid illi ir-riskju u din hija xi ħaġa kategorika tal-professjoni kif naħsbu dwar ir-riskju. Ir-riskju mhux hekk naħsbu dwaru. Il-fatt li wieħed jgħid il-perċentwal huwa hemm frażi li tħobb tuża għalkemm ma naqbilx li hija korretta f'dal-każ, vanishingly small, sewwa, vanishingly small. Mela allura m'għandniex għalfejn nibdlu liġijiet fuq bażi ta' affarijiet li jseħħuna vanishingly small basis. U hawnhekk nisfida żewġ punti. L-għonet jiena konvint il-istatistiċi kollha li jeżistu dwar dan il-qasam huma żgur skorretti. U ir-raġuni illi ma jeżisti ebda enċiklopedija komplet ta' kull stupru li qatt se taseħ fid-dinja. Speċjalment meta l-istupru iseħħ ħafna drabi f'kuntesti fej il-kultura tippermettih jew inkella degradazzjonijiet kbar fis-saltna ta' dritt jippermettu li jseħħ l-istupru fuq skala industrijali u sistematika. Innotajt minn fuq sit li kwatajt inti stess, Dr. Soler, Wise Voter,
biċċa informazzjoni vera interessanti, kien hemm miktub li huma l-istati fejn iseħħ l-inqas l-istupru. U pajjiż minnhom pereżempju l-Oman f'sena kellu 0 każijiet rapportati ta' stupru. Jiena minix konvint illi fl-Oman il-livell ta' stupru li jseħħ huwa 0. U fir-realtà naħseb li anke intix konvint. Issa l-aħħar ħaġa però dwar il-kwalità tar-riskju, dwar il-kwalità. Semmejna ċifra ta' 5%. Jiena di ċifra jiena xettiku ħafna dwarha. Kemm il-fuq kif ukoll l-isfel, biż-żewġ direzzjonijiet. Biż-żewġ direzzjonijiet jiena xettiku dwarha. Però ejja ngħidu li din hija l-aqwa figura li għandna. Kultant fid-dinja irridu nallaċċjaw ma l-aqwa numru li għandna. Ejja ngħidu li semmejta inti stess Dr. Sorry, ġifieri naħseb li huwa fair. Li kieku jiena kelli revolver. U fiċ-chamber tiegħu revolver ikollu 6 posta 6 bullet. Jista' jkollu 6, 7 u 8. Issa ngħidu u jiena naf ukoll li inti dilettant tal-armi storiċi, jekk mhux se. Tal-istorja tal-armi storiċi. Due diligence tiegħi infallibbli. Li kieku jiena kelli revolver li fiċ-chamber tiegħu għandu jiflaħ 20 bullet, revolver speċjali dan. Jeżistu wkoll. 2-2 iva. Xejdulu? It's a 2-2 revolver li għandu fiċ-chamber imma dawn m'għadhomx isiru. Mhux daqshekk rilevanti. Kien prototype. Imma l-assassini. Id-dibattitu li jmiss ħajkun ir-revolvers. Kull informazzjoni. Li kieku għandi revolver chamber ta' 20 bullet. U jien għandi bullet waħda fih. Ġifieri ċans huwa 5%. Tagħmlu ma' rasek u tafas il-grillu? Ejja, neħdu l-punti wieħed wara l-ieħor. Mela l-wieħed tal-keyboard warrior. Iva u le, mela jiena għandi regola pjuttost stretta naħseb nimxi fuqha li jiena tirrispettani nirrispettak. Mela min jiktib li jgħid li isma' pereżempju waqt il-COVID għaliex jien qed ngħid li kienet ovvjament hija staġjonali, ovvjament inti tippretendi li jkollok każijiet u Maltek ġara l-imwiet l-eċċessi tal-imwiet, però tidher iktar fil-Euromomo. Kienu fi żmien ix-xitwa, ħlifa l-ewwel mewġa. Imbagħad l-Indja kien hemm ġrat f'Mejju tal-2020 u 21. Għaliex għax l-influenza l-Indja l-peak tkun dak iż-żmien. Mela ma ninsaqsini mort infittex, qarbilt, iċċekkjajt, u ħriġ tisma' yes, this is the reason why. Mela, min jirrispettani, nirrispettaħ, min joħroġ jgħid li inti l-fatt li inti defendejt dik il-liġi, inti tiddisprezza dik kelma bil-Malti nimmaġina, jew kellha tiddehumanizza jew ma tagħtix każ min huwa stuprat. Jiena għalija dik hija offiża u tiġi lura b'offiża. Dik hija issa tgħidilha keyboard warrior. Ma din nagħmilha fit-triq, jien din nagħmilha fuq ix-xogħol, din nagħmilha ma' min niltaqa', din nagħmilha anke waqt ikla. Jiġifieri. Li jekk inti tirrispetta, nirrispettak, però inti tiġi b'xi botta stenna waħda ġejja lura, hekk tfajta umoristika, ħatkun umoristika. Jiġifieri wan tal-keyboard warrior iva u le. Li jiena minix hekk, in ġenerali iva, naqbel miegħek. Però min jafas il-buttuni l-ħomor iva hekk jien. U dina xi ħaġa li hija karatteristika umana li hija anke kelb. Kelb hekk titrattah b'mod ħajrispondi mod. Jekk titrattaħ mod ieħor, ħajrispondi mod ieħor. Ma fissirx li l-kelb għandu problema ta' karattru, dik żviluppat bin-natura għax hija miżura protettiva sew għalija u sew għall-persuna l-oħra. Għax il-persuna l-oħra taf mela daqt jikxef snienu l-kelb. Mela jiena niggistu, issa jrid inkompli nniggess jew le, u fatt il-persuna ma komplitx tniggess. U attakkaw l-argument li huwa xarta tajba. L-argument nerġa' nikkwalifika kien ġeneralizzazzjoni abbażi ta' riskju. Mela, nerġgħu nitkellmu fuq l-istatistika, u hemmhekk kompletament ma naqbilx miegħek. Mela, int għandek żewġ affarijiet. L-ewwel ir-rata ta' tqala waqt tqala waqt wara l-istupru. Issa biex tkun tafa preċiż għandek raġun li taqbad l-istupri kollha u tagħmel studju tagħhom. Però għalhekk il-bniedem ivvinta l-istatistika li inti tieħu proporzjon mela tieħu kampjun u faru diversi studju fejn tieħu kampjun u inti testrapola l-kampjun għal ġenerali. Issa veru li inti mhux se taqbad il-każijiet kollha, però jekk bħalma argumenta fit-Times of Malta l-fact checker jekk hijiex stupru jew le, ir-rata hija l-istess li ma naqbilx miegħu. Però xorta li inti taqbad kampjun ta' nies li kellhom tqala jew kellhom stupru u inti tara x'proporzjon kien hemm diversi pajjiżi fejn m'hemmx il-problema qed jgħid Dr. Kassar.
li hija ovvjament not reported doesn't mean it doesn't exist. Ir-rata d-dejja jiena kwotajt systematic review of the literature. Jiena qbad l-aħjar studju. Ir-range hija between 1 and 5% għax hemm studju rajdu 1% chance of pregnancy wara rape. U hemm 5%, però din hija systematic review. Anka waqt il-COVID jiena kont preċiż ħafna affarijiet li għad għaliex. X'jiena ma naqbad studju wieħed, joħroġ studju wieħed nirrapporta fuqu. Però mbagħad ngħid għadu preliminari, u mbagħad meta jkollna systematic review ideally ta' randomized control trials fil-każ ma jeżistix. Mela, inti din hija systematic review, fatt il-Fact-Check Times of Malta qalu li hija probabbilment l-iktar figura stabbli hija 5%. CDC qed jgħidu 6.8, u mbagħad hemm xi studju minn x'imkien fl-Afrika li waslu għal 16. Però aħna ngħidu isma' 5 is I'm pretty sure. It's precisely it may be wrong, but it's roughly right. And this is what statistics is all about. Il-statistika hija mhux qiegħda biex tgħidlek preċiżament. Tifatti ħafna drabi meta noħorġu statistika, aħna ngħidu limitazzjonijiet tagħha. Mela, ovvjament li hemm range madwar il-5%, però mhijiex ta' minn 0 sa 150. It's probably between 5%, 4%, 3%, 7%, 8%. The underlying reality li inti l-maġġoranza tal-każijiet ma jinqabdux hija ċara. Għal dik waħda. Dissa, fejn ħanaqbel miegħek, jien ikkwotajt rata ta' 14 kull 100,000 li hija rata li tiġi minn wieħed minn daw is-sajts u hemm diversi sajts, diversi figuri, imma hemm qegħdin anke Times qablu li din kienet more or less fattibbli bħala figura. Ovvjament hemm miżjed li mhumiex jiġu rapportati. Però il-proporzjon ma jiġix affettwat bekk, u dak kien l-argument tiegħi fit-Times li ma ġabuhx, li inti għandek in-numeratur li huwa n-numru ta' pregnancies huwa divis mid-denominatur li huwa the number of rapes. Pregnancies per rape, 5%. Mela iżżid in-numru ta' rapes ħatnaqqas ir-rata, mhux iżżid. Li dak kien wieħed mill-fallimenti ta' tal-argument tat-Times. Jekk inti targumenta fuq ir-rata, issa nasal għax hemm livell ieħor. Jekk inti targumenta fuq ir-rata, jekk inti qed tgħid li hemm iżjed rapes, probabbilment hemm iżjed pregnancies u m'hemm l-ebda xejn li qed jgħidlek li inti jekk hemm iżjed rapes hemm min iktar ċans li jkunu pregnant għax m'għamlux ir-rapport. Mela l-5% huwa probabbilment korrett. Issa fejn jiżdied huwa l-14 per 100,000. Naqbel miegħek jista' jkun id-doppju. Infatti it-Times beda jitkellem 60% underreporting, 80% underreporting, ngħidu d-doppju. Mela l-14 isir 30. 30 kull 100,000. Dana minn flok 0.014% minn nisa tad-dinja kull sena qed nitkellmu 0.03%. Minnhom 5% of that kunu pregnant, mela kiena oriġinalment kont skorrett fil-Facebook post 3 per 100,000, it's 7 per million. Mela minn flok 7 per million, 14 per million, 20 per million. Xorta 2 per 100,000 women per year huwa figura żgħira. Mela in ġenerali kont korrett. Da mhux argument b'saħħtu għax din xi ħaġa rari, però mbagħad ħanaqbel miegħek. Jiġifieri dawn huma nies inferjuri, Children of a Lesser God, kienet waħda mill-plays li kienet ħadet sem ommi. Niftaħruja. Għax ma dix magħna laqas missieri. Mela, f'dan il-każ, żgur li tuħu ħsieb. Mela, ma noħdu s-sib u fl-argumenti għalli bat għad li għamil Dr. Sole. Dr. Sole, nħallik tagħmel l-argumenti kif inhu għaxira. Għat li fuq l-istatistika għat nirrispondik. Le, il-punt statistiku għamiltu. Naħseb li xorta waħda mnuqqasijiet fih. Spiega li x'inhuma. Għaliex naħseb li inti għandek partikolarment reġunijiet sħaħ tad-dinja tagħna fejn din l-informazzjoni mieda tinqabad b'assolutament ebda mod l-estrapolazzjonijiet illi sejjer tibni fuqha se jkunu neċessarjament żbaljati. Però ma ħanrispondik l-ewwel. Però ma ħanrispondik. L-argument mhux dan. Però ħanrispondik fuq di. L-argument mhux dan. Iva nista' nkomplu fuq, però ħanrispondik fuq di. Le. Permetti li nkomplix. Għamilt il-punt statistiku naħseb fit-tuf. Kif kellek kull dritt tagħmel u ħadd pjaċir nisma' ta' jispjega x'inkella ma jinftehemx, issa ħadd pjaċir nisma' l-argument. Imma infin dej konti id-dialogu li għandu jkollna hawnhekk mhuwiex dwar innuances ta' fejn għażat il-perċentwal. Illi kollha din naqblu illi maħnis sejrin naslu għalih bi preċiżjoni.
Again, għattajt li ħanaqbel, le, ma naqbilx, ma insomma. Ġviri, għettej, Dr. Soler, li aħna nistaw kun nafu b'mod preċis, mux ma t-tilu għadni kif smajt, mux ħajkun 50%, ħajkun 3%, 8%. Ħankun nafu b'mod approssimativ, mux b'mod preċis. Ħanerġa' ngħidlek. Ijet nejt? Ħanerrispondi, għaxin kella. Ma ġifri, statistika biex dejjem hekk tkun. L-statistika għat ma tkun dik, naħseb jien, ġiverina, mux emmek ukoll, ħaniprofa ngħid, dak li forsi qed jaħsbu n-nies. Jeżistu statistiċi li skont il-metodoloġija tagħhom jipproduċu riżultat li għalkemm mhux neċessarjament ikun empirikament preċiż, xorta waħda jkun approssimattivament utli. Għax inti mill-istatistika l-iktar ħaġa importanti huwa l-istorja li sejrin noħorġu minnha. U jista' jkollok statistika li il-metodoloġija tagħha tkun ħażin laqqas tkun utli b'mod approssimattiv u fil-fatt iktar tagħmel ħsara milli ġid. It's worse to be precisely wrong than roughly right. Korrekt, naqblu 100%. 100%, naqblu 100%. Edna li ħanaqblu kultant. Mela ħarspodi fuq l-istatistika. Ovvjament inti dejjem tista' tiċċallenġa statistika, però meta inti qed tieħu mhux qed tieħu osservazzjoni waħda, qed tieħu l-pajjiżi kollha tad-dinja. Ovvjament hemm il-fattur li se jkun hemm ma nixtieqx insemmi pajjiżi, jkun hemm pajjiżi fejn jgħidlek zero u inti tajt isma' ma jistax ikun. Però in ġenerali se jkun hemm pajjiżi li jkollhom imbagħad forsi korrezzjoni pereżempju jgħidu li jinkludu taħt rejp jekk ġo koppja miż-żewġa il-mara ma tixtieqx tinqabad, ir-raġel jirfruta jilbes kondom u tinqabad u jiġi jikklassifikat bħala abbużiv ukoll. U dakka u koll jaffetwa, jivet tista t-argumenta dejjem statistika li ma taqbilx miegħu u tajt li ma naqbilx. Nifhem l-argumentu li l-iżbalji jkunu fiż-żewġ direzzjonijiet. Eżattament. Mela allura inti it-tendenza hi għalkemm il-5% ma tkunx preċiża u tista' tkun 3, 4, 7, 8, nerġa' ngħidlek mhijiex 50. Mela allura l-argument ġenerali li l-5% huwa eċċezzjonali speċjalment fil-kuntest li hija l-istupru fih innifsu eċċezzjonali. Mela wieħed proporzjon żgħir ta' proporzjon eċċezzjonali huwa vanishing low, dak niddefendih. Minix qed innaqqas l-importanza tal-każ individwali. Mela hija marda li hija wieħed minn kull 100 miljun. Li jiena ngħid li hija vanishing low bħala persentaġġ ma jfissirx li m'għandniex nieħdu kura tal-persuna u hemm l-argument li inti ma tixtieqx tidħol fih, però nifhmek u naqbel miegħek li inti l-kura tal-istupru hija li toqtol it-tarbija u tista' tikkaġuna post-traumatic stress disorder jew infezzjoni u komplikazzjonijiet anke mara terġax tinqabad minħabba l-intervent abortiv li mhux se nidħlu fuq it bjan fera x'inti m'intix tabib. Allura jiena l-istatistika u mhuwiex l-argument tiegħek fis-sens li naqgħu ħafna minn għandu mela nerġgħu niġu pro-choice illi jistgħu jipparteċipaw mela nerġgħu niġu f'dan l-argument. Iva. Mela nerġgħu niġu għal xorta waħda nixtieq nirribatti punt. Għaliex inti għamilt, u importanti li il-ribattiment, jekk hija kelma ġdida, għejt il-ibnek John li għandi trademark fuq qabel Israeli bħalma ġilija. So importanti li il-ribattiment isir finu u fuqtu. Jien assolutament ma naqbilx illi huwa probabbli, għax din ma nistax ikun nafu 100%, ġifieri hawnhekk jitlu kodda xejn l-intuizzjonijiet tagħna. Assolutament, le, Dr. Soler, no sighing, it's not good manners. U it does not befit the quality of conversation that we have been having so far. Li naħseb kien konverzazzjoni utli u tajba. Imma ma naħsibx li huwa konvinċenti l-argument li għadek kif għamilt, l-iżbalji fiż-żewġ naħat, iżbalji li jissottovalutaw ir-rata u l-iżbalji li jissopravalutaw ir-rata b'xi mod jew ieħor they even out. No, anzi qed ngħidlek li r-rata tal-rejp hija baxxa, nistgħu nikkorreġu għal fuq u għatlek hija nirdupjawha, ħadd mit-Times u d-dibatt u d-diskors fit-Times irdupja għax qal jista' jkun hemm underreporting sinifikanti u naqblu da ġara fil-COVID ukoll għax 80% tal-każijiet probablement ma kellhom sintomi jew sintomi ftit li xejn ma ġiex irrapportati u allura l-mortalità tinżel. L-istess eżatt. Mela aħna ngħidu l-mortalità tal-COVID huwa 1% għaliex għax taqbad in-nies li qabadhom u n-nies li mietu biha li ġew labeled biha tieħu 1% perek tikkalkola kemm kien hemm nies li ma ġewx maqbudin, ir-rata tinżel għal 0.2%. L-istess ħaġa, imma hawnhekk qed ngħidlek naqbel miegħek li hemm iżjed rapes milli qed ngħidu, mela mhux
ma naqbilx li dit tintuża biex terġa' tikkalkola l-proporzjon għax il-proporzjon ħan nispiċċa għax hu paċenzja hu paċenzja nispiċċa. Denominator hu paċenzja hu ukoll mistoqsijiet dwar in-numerator f'dal-każ. Il-dialogu naħseb qed isir ultra tekniku jafet nitilfu l-udjenza. Però għalhekk huwa tajjeb li wieħed ma jinterrompix għal nispiċċawha. Mela denominator u numerator probabilità kbira li jimxu flimkien. Għax skont il-letteratura hekk jidher li qed jindika huwa varjazzjoni 5%. Mela la inti tġib l-argument li inti titiżid denominatur, l-argument li ma jżid il-numeratur, pereżempju fil-fact check, anzi qed jgħidu li għandu żdied għax qed jgħidu ċans li tinqabad il pregnant bih stupru jew mhux huwa l-istess. Mela ma tistax iġib l-argument li l-numeratur jibqa' l-istess u d-denominatur jiżdied biex in-nies jifhmu. In-numru ta' tqala jekk aħna se ngħidu li hemm iżjed każijiet ta' stupru, ovvjament xi wħud minnhom se jkollhom itqala. Mela n-numru li qed jiġi divis in-numru ta' tqala u n-numru ta' stupri li huwa underestimated, it-tnejn huma underestimated. Mela r-rata mhux se tvarja ħafna, li ħad varja ħafna hija l-proporzjon ta' nies tan-nisa li jkunu rrejpjati kull sena u hemm naqbel miegħek li probabbilment hija underestimated. Jiena mill-ewwel anke fil-Facebook tibta. Però ir-rata, il-proporzjon ta' proporzjon tasal għal 7 f'miljun. Mela jera nirduppjaw 14, ejja nżidu iżjed u nagħmlu 20 fil-miljun li hija vanishingly small proportion mingħajr ma naqsu li kull waħda hija traċedja. Mela, l-argument prinċipali tiegħi li din hija xi ħaġa rari huwa solidu, imma l-argument tal-persuna l-oħra li kull min kien favur din il-liġi li kienet maġġoranza tal-poplu kien favorija huwa qed jiskarta jew di jiddem umanizza jew inkella taflak kull min kien stuprat, dak ma jżomx b'rispett kollu. Għalhekk kien hemm ir-rebattitu tiegħu u hemmhekk għadni solidu fih. Anzi nikkonferma iktar ma niċċekkja l-istatistika. Dr. Soler, lo xonnu pjaċir narak tiddefendi b'dan il-mod appassjonat il-pożizzjoni tiegħek għalkemm xorta waħda. Minix waħdi. Stajtu kontu il-Maltin kollha ta' Malta kontrija għax jiena mhux ma jipperswadunux in-numri jipperswadini is-saħħa ta' l-argument. Xorta nħu pjaċir narak tiddefendi il-pożizzjoni tiegħek b'mod tant passjonali għalkemm xorta naħseb illi hemm xi żbalji fl-argument. Minkejja dan, jidhir li xorta waħda qegħdin imorru f'ħafna direzzjonijiet u maħniex qegħdin nindirizzaw is-suġġett prinċipali tal-lum li mhuwiex l-istatistika dwar l-abort. Naqblu. Imma huwa rape victims don't get pregnant. U hawnhekk smajna diversi drabi li dan huwa statement fatwalment skorrett. Imma parti minn hekk jiena nisfida wkoll il-mod kif qed tiddialoga dwar dan is-suġġett. Għandek kull dritt li tiddialoga f'dal kuntest. Iva, minn darba. Hemmhekk se niddefendih, però okej. Naħseb li huwa retrogressiv u danneġġanti. Għandek kull persuna l-insultani, assolutament. Il-kwalità ta' dialogu f'pajjiżna dwar dan is-suġġett. M'intix pożizzjoni tiġġudikani, dispeċini. Għandek kull dritt. Għandek tajda u taħseb hekk, ma nista' naqbel miegħek. Ma mid-darba elf, inti għandek kull dritt. Anzi, daħlet liġi llum li jekk inti kummedjant jew artist, għandek id-dritt toffendi l xi ħadd. Dr. Soler, meta interrompejtek, I heard a big sigh jisu qed ivenven ir-rieħ fil-Grand Canyon. Ġifieri jekk jogħġbok, tinterrompix li naħseb xej parita f'kif nitrattaw l-affarijiet tkun f'posta. Issa. Dikumbat nitkellmu wara fuq li xkun imbit. Issa, jiena jidhirli illi mhux tajjeb għal kwalità ta' dialogu tagħna u li inti ma tasalx lanqas li dan id-diskors ta' too bad for the bloodthirsty abortionists who want to let rip with metal pliers and suction tubes. A barbaric practice. Li kieku kellha tiġi quddiemek xi tabiba da żgħira, well educated ta' 24 sena, xi tfajla ta' 19 li għandha opinjonijiet pro-life. Jien ma naħsibx li inti les li tħares lejha f'għajnejha u tgħidilha Sinjorina,
Pro-choice timmaġina titfisser. Pro-choice. Tajt l-stereotipi ta' tipiku pro-choicer. Menti għat pro-life. Le, misfire kaġunat mill-fat li għonek għall-udjenza li ma jafux il-temperatura għonek jgħisu 200 degrees Celsius. Climate change, gur. Ġifieri. Jien ma naħsibx li inti lest li tgħid li dil persuna hija abborzjonista aċċana għad-demm illi tixtieq tqaċċat bl-istrumenti tal-metall. Jiena ma naħsibx illi inti daw l-affarijiet verament tagħmilha. U naħseb li dawn huma affarijiet illi tagħmel għall-platea. U li naħseb illi jagħmlu ħsara l-dialogu. U ħanżid xi ħaġa oħra. Ma naċċettax. Jien m'għandix il-laptop qudiemi rid nżomm f'moħħi. Ma naċċettax, kulħadd kien liberu. Ma naċċettax illi wieħed jinħeba wara l-iskuża tal-vittma illi b'xi mod jew ieħor għaliex jiena meta jikkritikawni nattakka b'dan il-mod. Min qed jgħid li huwa vittma? Inti stess, Dr. Soler, għamlu rewind. Għat li jiena vittma. Iva, pożizzjonajt ruħek bħala vittma, mexxi kelma vittma. Qed ngħid jien niddefendi li nnifsi bidritt, mhux vittma. It-ton u l-implikazzjoni ċara daqs kristall. Fl-opinjoni tiegħek. U fl-opinjoni tiegħek dak li qed tgħid inti. Dak huwa d-dialogu u d-dibattitu. Mela inti qed tipprova tidħol ġo moħħi u tara xi naħseb. Ismani xi ngħid, bħal m'għandi kull dritt. Ismani xi qed ngħid. Jiena naħseb illi aħna dan il-pajjiż jistoqlu, ħares lejek jogħġbok. Dan il-pajjiż mhux nitkellem. I mean nista' ħares lej Salvo Nammira il-ġmiel sinifikanti ta' raġel li huwa jiġi u l-ġmiel straordinarju ta' Mustaċċi. Jien naħseb li pajjiżna u din nixtieq li jieħduha. Din nixtieq li le, ġest ngħid sempliċement ngħid il-verità li nħoss. Jiena naħseb li pajjiżna fuq da' suġġett li by the way da ma tqalix l-aħħar kelma fuq da' suġġett. Dan huwa suġġett li serq pamana għall-xieren ta' snin li ġejjin. U jien naħseb li pajjiżna jistoqlu dialogu fuq da' suġġett fejn min ma jaqbilx magħna ma nikkaratterizzawx bħala aċċan għad-demm. Ma nibda b'dak li kitib li u qalli li jiena qed nikkalpesta minn huwa stuprat. U għajt lilu. Nista' nrispondik. Wieħed li jiena vittma. Jien qatt pożizzjoni qed ħa nispjegalek kemm m'iniex vittma jien. Li jiena noħroġ fil-pubbliku li jien ma kien jaf min jien, ħadd ma kien jaf min jien. Ħadd. U jiena ħriġ nattakka s-Suprintendenza tas-Saħħa, id-Deputat Prim Ministru, il-Gvern, id-Direttorat tas-Saħħa, id-Dipartiment tas-Saħħa, l-Union tiegħi reżenjajt minnu. 15 l-assoċjazzjoni u ngħid isma' l-argument tal-vaċċinazzjoni fit-tfal għadu mhux jistax isir għax m'għandniex id-data tal-possibilità ta' ħsara ġibta ma jgħix għal Newt would eventually come up. Illum qed jgħidlek fit-2021 ġa kien qed jgħid il-Paul Ehrlich Institute tal-Ġermanja kien qed jgħid diġà li huwa 1 per 5,000 bażikament li huma serious adverse events. U ċ-ċans li inti tmut wara l-Covid taħt l-età ta' 18-il sena huwa prattikament zero, 3 million. Mela l-argument li inti tivvaċċina tfal u tieħu dak ir-riskju għax inti qed tiġġustifika tissalva l-ħajjiet ma jreġix. U jiena dak l-argument kont lest nirriskja. Mhux nagħlaba tal-vittma, kont lest nirriskja. Reputazzjoni tiegħi bħalma rriskjajt. U anke l-professjoni tiegħi. Vittma jiena tip ta' persuna biex kulħadd ikun jaf, ġifieri, li jekk inti tkellimni bir-rispett, inkellmek bir-rispett. Jekk inti tkellimni bil-Malti pur, inkellmek. Dr. Soler. Ħu paċenzja, tinterrompenix issa, ħu paċenzja. Kellimni bil-Malti pur, ħankellmek bil-Malti pur. Jekk inti tattakkani fiżikament, nipprova ma nattakkax fiżikament imma niddefendi li nifsi ħan nispiċċa. Mela li d-diskors kien aspru u żgur li kien, għax min kien qed jagħmel l-ewwel kumment u ma rridx insemmi min hu. Attakka kull min kien pro-life, ġifiri il-Knisja, il-President tal-Repubblika, l-ex-President tal-Repubblika u l-President tal-Repubblika, il-Partit Nazzjonalista kollha u il-gruppi kollha pro-life li aħna kollha kemm aħna niddisprezzaw min huwa stuprat. Insult dak, jien ma labtix tal-vittma, jien ċabċabtilu virtuożament, ċabċabtilu fħalqu. U għalih, tajjeb, x'ġara?
Tieħed dak id-diskors u ntuża miegħi minn persuna mhux se nsemmi minni li huwa miżżewweġ avukatessa li involuta ħafna fil-grupp ta' pro-choice u tefal kumment bil-fjuri tiegħu mingħajr ma tagjani. Ħada xi ħadd ieħor u żied anke l-kummenti bil-kliem ħażin u bl-insulti, all right? U bdew jidħlu ċertu nies anke jgħiduli palma ħsibt inti anti-vaxxer li minix assolutament għax nagħti il-vaċċini kull ġimgħa. U jiena mbagħad ħriġt battilhom isma'. Tilhom għandkom argument ejja nagħmluh. U l-argument għamiltu jien fuq Facebook u xi ħadd mit-Times derlu li għandu jieħu l-argumentu u jiddeċidi li huwa aktar espert, għax jien ma nafx esperjenza għandu fl-istatistika, u ġab dal-argument li inti tista' talab bin-numri kif trid, u mbagħad hekk tasal fl-aħħar jkollok inċertezza tista' tgħid isma' kull min qal dak li qal fuq l-istatistika bbażata fuq il-letteratura, bbażata fuq il-website sources u bbażata fuq id-data. Jien nirreġetta kollox. L-istatistika ovvjament ħażina li mhijiex. U difatti inti ma ġibx kontra-argument. Anzi, qbilt miegħek il-partit li kellek korrett, imma mhux se naqbel miegħek li tgħid li tista' tinjora l-istatistika kollha. Korrezzjoni żgħira, ġibt kontra-argumenti, però id-dialogu irid jevolvi. Ma nibqgħux weħli fuq l-istess punt. U l-istatistika hija tqila ħafna. Però ħanispiċċa li ngħid li l-persuna li għamlet il-fact check u l-persuni li ġudikawni u jistgħu jiġġudikaw fis-sens on Facebook u jiena ma naċċettax il-ġudizzju laqas tal-fact checker li fatt iktibtlu kontrabattitu nispera jġibuha. Talabni biex nagħti risposta tajtu 5 punti aqas ġabhom għal-ġieħna u li fact check bismi mingħajr ma jiena kelli il-ċans ta' verament ribattitu u għamilt ribattitu tal-1000 kelma u batta lit-Times u qed ninsisti li jġibuha. U nirribatti wkoll fuq din l-istatistika, però wkoll li taqbad kubbed fit-Times irrabjajt inti u reaġixxejt b'ċertu mod. U li xaħat mit-Times jaqbadha pubblika veru u jaqbad jagħmel plaġu sħiħ fil-Times jgħidlek li int giddib, because this is what fact check false means li int giddib. Hija inkwetanti wkoll. Ġifieri inti iktar qed jinkwetak li jien xi ħaġa b'mod rabja milli li kelli sostanzjalment raġuna xi rari, ħanasal għal dik li għat li inti ġirtini persuna qoddimi pro-choice u tajd li jiena favur l-abort, li jien sa nibda ngħidilha bloodthirsty abortionist, il-risposta kienet lilu. U dawk in-nies li jemnu, ħanispiċċa mhux se ndum, dawk in-nies li jemnu li xi kwalunkwe kundizzjoni li ma tiddettax u tinneċessita li jsir hekk. Però kwalunkwe kondizzjoni li jaħsbu li ġustifika li tarbija ħajja fil-ġuf, tard fit-tqala għax il-pro-choice qatt ma jgħidu ma jaqblux magħha, li l-proċeduri hija deskritta preċiżament li tidħol bit-tnalja u bis-suction tube, għax hekk isir biex tkun taf. U li dina ma ngħidlix barbarika għax hija pro-choice, you don't know me. Jiena tip ta' persuna, I wear my heart on my glove, but I also have my fist inside a glove. U jiena dejjem hekk kont minn tfal. Qalbi tajba, intik il-qmis minn fuq dari. Però l-argument ma nibżax minnu. Dr. Soler. Għandek xi tajt sarjax. Xatta minn naqra ta' xi sbujiet. Ngħid il-verità ma tantx fadal li ħin għaliex l-obbligi tal-familja u tan-negozju jafsu u xtaqt nagħmel kumment aħħari tiegħi. Dr. Soler, inti llum il-ġurnata, skużawni ġejt attakkat minn insett. Inti persuna pubblika. Inti persuna, trid jew ma tridx, għażilt din it-triq. U dak li inti Iva, all right. ħadd m'għandu għażla jekk isirx persuna pubblika jew le. Inti għażilt dik it-triq. Inti mxejt lejn dik it-triq. U llum il-ġurnata meta inti inigżek xi ħadd jew jikkritikak, ġustament jew le. Kliemek issa m'għadux Ġannu Peppi tajli mela ħantielu. Inti llum il-ġurnata għandek responsabbiltà fuq spallejk enormi. Għandek raġun. U jiena naħseb li ġieli dik ir-responsabbiltà biex dak li kont teħtieħu dejjem. Ġieli ġorra b'mod ammirevoli. Veru. U nistgħu nitkellmu u nagħti eżempji fejn naqbel miegħek, pereżempju jiena qatt ma kont naqbel ma' policies ta' zero COVID, naqbel miegħek, jiġifieri ħirx tonqok kmieni fuq dik. Kien hemm ħafna affarijiet oħrajn naħseb li kont żbaljat, imma ma ġara xejn. Ma ġara xejn. Ikun hemm lok ieħor għalihom. Meta inti dak li inti tiżra fil-medja soċjali u fid-dialogu tagħna
jimbet fis-soċjetà tagħna. Jimbet fis-soċjetà tagħna. U jiena ma naħsibx u ħafna jaqblu miegħi. U mhux necessarjament dawk in-nies li huma il-haters tiegħek. M'għandix haters. Le, kollok xi tnejn ibżax, anki jiena kulħadd ikollu xi ftit haters ibżax. F'dil kamra kulħadd għandu haters, tinkwetax. Mhix ħaġa ħażina li kollok xi ftit haters. Tajjeb ħafna. Serraħ rasek ngħid. Jiena ninkwetak u ma jkollix. Xi ftit haters ikollok. Anki jiena għandi tajb ġifieri ma ġara xejn. Mhux dawk biss li huma il-haters, meta inti tiżra ċerta affarijiet lil poplu Malti m'inti xettejnu. Dan id-dialogu ħajdum magħna. U jekk da diskors ta' għax l-oħrajn tal-patriarkija jikkalpestaw fuq il-mara minn jaf kemm il-darba għalu ilek. Sewa? U l-oħrajn għacċana għaddem, jekk dak ħajkun id-diskors, f'dan il-pajjiż maħniex senfiju. Allora nixtieq naraq fuq żewġ noti. L-għonet ibilna. Sometimes rape victims can get pregnant. Konsensus pjaċevoli. Apart hekk l-aħħar messaġġ tiegħi huwa dik il-fernezija ta' wara keyboard li taqbad lili wkoll u lil kull min huwa hawnhekk fostna addict ta' social media li mhux qed ngħid li huwa kulħadd imma naħseb huwa kulħadd. Dik il-fernezija ta' wara l-keyboard irridu niġġildula. Għaliex qed nagħmlu ħafna ħsara li dialogu f'pajjiżna bih. Grazzi. Mela ħanaqbel miegħek. Fuq dak il-punt naqbel miegħek. Jiena ma rridx insir persuna pubblika, jiena ġifieri jiena għandi 57 sena llum. Ma ħadd ma kien jaf min jien. U għamilt affarijiet barra naf magħruf iktar barra milli magħruf ġo pajjiżi. Ma tasir persuna pubblika mingħajr ma rrid għax kellim ċertu affarijiet, u ovvjament kien ġraw u nisraw li jiena qed ngħid ċertu affarijiet li hekk kienu minnhom u baxxi, mhux għax jien xi bbażat fuq l-evidenza. Persuna pubblika tittoqgħod attent kif titkellem iva. Per jien uman ukoll. Jiġifieri hemmhekk ħanaqbel miegħek u nista' nagħmel kontra ribattitu. Jiena dejjem għadt li il-każ eċċezzjonali jeżisti, naqbel miegħek 100%. Però mbagħad jiena bħala statistiku, mela jiena xi ħaġa li tiġri kuljum, xi ħaġa li tiġri darba fis-sena Malta probabbilment. Kont ktibta wkoll fir-risposta li ħanikteb. Kien hemm 300 rapes jista' jkun ovvjament iżjed. Qed titkellem 5%, inti qed titkellem 300 rapes over 8 years, ġifieri inti xi 20 fis-sena, ġifieri inti għandek forsi iżjed. U inti għandek 5% ġifieri waħda fis-sena. Ovvjament il-persuna tiġi mejjuna bil-morning after pill dina ħaterġa' tonqos. It's vanishingly rare. Dak l-argument huwa solidu. Li naqbel miegħek li wieħed għandu jżomm il-kontroll, il-problema li l-ambitu tal-diskors fil-medja soċjali huwa fih innifsu mimli bil-keyboard warriors. U ħafna nies li għandhom aġenda u għamnek anke nirreferi anke fi żmien il-Covid, miż-żewġ estremi li jiena ippruvajt nattakom it-tnejn l-istess. Li inti tippersonalizza għatmija tajba u ngħid għalija wkoll naqbel miegħek. Però jekk inti ma tix li ħadd ieħor jippersonalizza tibdix tippersonalizza inti. Ġifieri li ma biex għandha ssir b'mod leġislattiva. Naturalment. Għandha ssir b'mod li nitalmu. Dekorum ta' bejnietna. Dekorum ta' bejnietna. Di l-esperjenza ħanetgħallem minnha, però nafu kull limitazzjonijiet tiegħi. U min jitwieled tont ma jmirx kwadru. Jiġifieri naf x'jien. U jiena kulħadd jaf li jien it-tip ta' persuna itlobni 100 euros inti omlok, però t-tip ta' persuna tidix tagħmel hekk. Għax jiena Spanjol mill-kuljum, Katalan, jiġifieri d-demm jiġbed. Ħadd ħafna pjaċir nitkellem miegħek. Dissa ħaġa, grazzi ħafna Ġan, grazzi. Proset. Grazzi. Mill-lider wasalna ma nasibx għal-konklużjoni. Jiena wasalt għal-konklużjoni. Isma' kemm immodera tajjeb, salvu. Tajli ġaqsat. Vera moderatur lejla tajjeb. Għandhom vera moderatur tajjeb, salvu. Xefer kelli nagħmel. Xina kien hemm momenti fejn der li speċi ċerti affarijiet ma kinux speċi, da naħseb li inti irbaħt punt għax ċoj, inti ġibtu ħakta avukat fuq il-kwestjoni etika ta' dan. Però naħla dati l-argument fl-opinjoni tiegħi, once li hemm a percentage, għala ma sa ngħidu qatt li ma tistax tkun pregnant, tista' tkun pregnant. Żgħir minn sinifikattiv, però l-fatt tista' li tista' ssir pregnant, sewwa. Però allora inti ġibt ta' avukat u naħseb li tfetta fuq affarijiet ma għandhomx jaqsmu xejn l-argument. Inti tkellimt fuq l-etika ta' fuq il-Facebook iktar minn ħaġa oħra, sewwa. U inti ma rnexxilekx tipprova li rape victims
għatmu ma' kif narajjena. Atmatek, imma insomma, attek in ġeneralizzazzjoni. All right. Xkien l-isem tal-ġismu? Rape victims don't get pregnant. Mela, allura dika, ma nistawx najdu għazgur, ġifiri. Zawad najt, la jem xismu. Ġifiri, dana qed nitkellmu fuq semantics taqbad tajdel. Ekku, naqblu fuq ek. Tajjeb illi dal-punt bażiku sormontajnieh u jekk alla jrid dialogu jevolvi u nistgħu nitkellmu iktar fil-profond dwar l-affarijiet li verament huma serji fuq das suġġett u nistieden ukoll li d-darba li jmiss Mario jkun hemm anke nisaf dal-programm xi huwa importanti l-leħen tagħhom naħseb huwa l-iżjed leħen importanti. Ma din id-darba kien hemm sfida u xi ħadd ilaqaħħa, ġifieri mhux kwestjoni ta' sessi, ġifieri sempliċement. Meta jkun hemm sfida xi ħaġa manjetika mbagħad tidħol għaliha. Laqaħħa. Għal-ħattijħor terġa, ġifieri anyway jiena nirringrazzjakom nittama li min kienet jara għana u jismana. Ejdu thank you Mario koll, il-producer li ġabarna. Ejdu thank you ta' sħana li tafari fuqi. Nice guy, ma ta' vera nice guy. Well, nisperaw li kon aktar diskussjoni għax dal-pajis li jes ħafna mid-diskussjoni, li jes ħafna u nisbżal japposta, ġifiri, xaħat ma jriċ li kun għaw diskussjoni fuq xej, għansi ta' maħallu n-nies imbeċ l-iktar aħjar. U nixċer ringrazzja l-PNUs li stidnu li biex nimmodera din il-diskussjoni u nawgura li kun hemm iktar fuq dis-suġġetti għara. Narakom. Grazie ħafna. Process.